Li waqfu l-programm għax kont napprezza u niddefendi l-ħidma politika ta' Rożjen Kutajjar u Joseph Muscat. Eksosna f'xandira diretta fuq il-medja soċjali li issa xandar tal-magna propagandistika laburista Manuel Kuxkiri fejn elenka żewġ raġunijiet għaliex ġie mwaqqaf mkeċċi mill-medja tal-Labor mill-amministrazzjoni laburista preżenti. Għaluli illi waħda mir-raġunijiet għalfejn il-programm Linja Diretta tal-inkredibbli kif qedtilkom il-ġimgħa li għaddiet hija wkoll għaliex insemmi niddefendi, napprezza x-xogħol ta' Rożjen Kutajjar. Inevitabilment, persuna tistaqsi kif wieħed mix-xandara politiċi sinonimu mal-medja tal-Labor tkeċċa għaliex kien jitkellem favur deputat laburista preżenti, deputat li minkejja li preżentament hija backbencher xorta waħda hija waħda mill-ġuħ prominenti tal-Gvern ta' qabel. Iżda din il-frizzjoni fil-grupp parlamentari tal-Labor ma jinsabx biss bejn id-deputati, iżda anke bejn il-faxxa ta' qabela u dik tal-predeċessur tiegħu Joseph Muscat. Dan kif Manuel Kuxkir insista li raġuni oħra għalfejn waqfulu l-programm Linja Diretta fuq il-Wan kienet għaliex iddefenda apertament lil Muscat. Għalfejn il-programm ma baqax jixxandar fejn kien jixxandar, issa mhux iktar għas-sajf biss, issa għal dejjem, kien il-fatt li jiena kont nuri apprezzament u niddefendi fejn meħtieġ u hekk nibqa' nagħmel lill-eks Prim Ministru Dr. Joseph Muscat. Kuxkiri attakka l-amministrazzjoni u kixef l-arroganza li ntlaqa biha u esprima l-weġġat li għandu u kixef daqsxejn it-tensjoni li hemm preżentament fl-istazzjon 1. Kif saħaq li dan huwa il-grazzi li ngħata 30 sena sħaħ ta' ħidma bla ħlas fil-waqt illi lil ħadd ieħor skontu jilqgħuh bit-tapit l-aħmar. Ara jien, mhux bħal ħadd ieħor, l-ewwel ngħajjar il-Partit Laburista u mbagħad immur fuq l-istazzjon tal-Partit Laburista u nagħmel il-programmi u ningħata l-exposure u nitħallas ta' dak li nagħmel fuq l-istazzjon tal-Partit Laburista. Jien differenti. Ma jiena għax kont dejjem lejali, għax qatt ma tħallast, għax tajt il-messaġġ tiegħi b'mod ċar ħafna, jiena kelli nemigra mill-istazzjon li kont fih 30 sena sħaħ. Bosta fuq il-medja soċjali sostnu li taqbel jew ma taqbilx miegħu id-domanda tiġi waħedha persuna leali lejn il-Labor trattawh b'dan il-mod. Aħseb wara meta tiġi iddaqqa lilek x'jagħmlulek. Programm Linja Diretta kien twaqqaf għall-ewwel xhur ta' sajf biss iżda sussekwentament lil Manuel Kuxkiri għal ftuħ il-barra wara 30 sena b'mod definit.